Qatt daqs dawn iż-żminijiet ma jiġu diskussi il-finanzi. Nilqakom għal programm News.mt u ma jistax jonqos illi fil-programm tal-lum nidħlu f'aktar dettall billi nkunu nistgħu fl-aħbarijiet dwar il-budget. Fil-preżentazzjoni tal-budget segwejna kif il-Gvern laħaq il-miri finanzjarji tiegħu. Fl-aħħar sena it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna laħaq livelli rekords ġodda. Fil-fatt, fit-tieni kwart ta' din is-sena l-ekonomija kibret b'5.3% meta mqabbla mas-sena ta' qabel, filwaqt li b'mod nominali espandiet b'7.3%. Matul l-ewwel nofs ta' din is-sena, it-tkabbir ekonomiku kien imsejjes fuq it-tkabbir sostnut tal-konsum privat u aktar sinifikanti minn hekk minn tkabbir qawwi fl-investiment. Matul is-sentejn u nofs ta' din l-amministrazzjoni kien hemm żieda kważi ta' 13,450 impjieg full-time. Sabiex impoġġu dan l-ammont f'perspettiva, wieħed biżżejjed jgħid li dan ifisser żieda ta' 17 il-impjieg full-time kuljum. Minn dawn kien hemm żieda ta' kważi 10,900 persuna full-time mas settur privat. Dan ifisser li 8 minn kull 10 impjieg ġdid inħoloq fis-settur privat. Sur President, dan ukoll ifisser ukoll li l-proporzjon tal-impjieg fis-settur pubbliku illi llum huwa 26.1% tal-impjiegi kollha full-time, meta fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti kien f'nofs perċentwal ogħla, jiġifieri 26.7%. Sur President, ta' sodisfazzjon kbir ukoll huwa l-fatt li d-deficit niżel minn 3.6% fl-2012 għal 2.6% fl-2013 għal 2% fl-14 u dan it-titjib fl-isbilanċ fiskali ma ġiex mix-xejn. Dak imressaq kien deskritt bħala budget li jwieżen lil dawk bidħul baxxu medju. Insegwu uħud mill-miżuri ewlenin. Persuna dikjerazzjoni singola li jaqla sa 9,100 euro, koppja joint declaration li jaqalaw sa 12,700 euro u persuna bid-dikjerazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 10,500 euro mhux se jħallsu it-taxxa. Persuna dikjerazzjoni singola taqla sa 19,500 euro sa tifranka sa 90 euro taxxa fis-sena. Persuna dikjerazzjoni singola ta' ġenitur li taqla sa 21,200 sa tifranka sa 105 euro taxxa fis-sena. Koppja b'joint declaration li jaqalaw sa 28,700 euro se jiffrankaw sa 120 euro f'taxxa. F'każ ta' koppja miż-żewġa li jaħdmu tnejn u li għandhom komputazzjoni singola, flimkien se jiffrankaw sa 180 euro bejniethom. F'każ ta' koppja miż-żewġa li jaqalaw sa 21,000 euro kull wieħed se jiffrankaw sa 210 euro f'taxxa. Bi pjaċir inħabbar li mill-ewwel ta' Jannar li ġej 12,000 anzjan se jgawdi minn żieda fil-pensjoni. Għas-sena d-dieħla lanqas pagament ta' pensjoni kontributorja u bonus għal min għandu ħlas suffiċjenti sa jkun ta' 7,280 euro fis-sena jew 140 euro fil-ġimgħa. Ħlas prorata jingħata għal min għandu ħlas insuffiċjenti ta' bolon. Iż-żieda fil-pensjoni għal dawk li se jibbenefikaw minnha tkun ta' medja 8 euro u 92 ċentesmi fil-ġimgħa għal dawk ta' 75 sena l fuq u 8 euro għal dawk fil-ġimgħa għal dawk taħt il-75. Għalhekk, il-benefiċċju ta' in-work se jkun qed jiġi estis għal dawk il-familji persuna waħda li taħdem biqlieħ ta' bejn 6,600 u 12,700.
il-benefiċċju massimu se jkun ta' €150 għal kull wilt. L-inċentiv li t-tieni ġenitur jidħol jaħdem se jibqa'. Fil-fatt, fejn iż-żewġ ġenituri jkunu f'impjeg, il-benefiċċju jola għal massimu ta' €1000 kull wilt. Fost oħrajn tħabbru wkoll proġetti kbar fil-qasam soċjali. L-Awtorità tad-Djar se tidħol għal proġett ta' €50 miljun. Nista' ngħid li dan mhux ħsieb biss imma qiegħed fi stat avvanzat. Għal housing soċjali ġdid biex bekk tkun f'pożizzjoni li żżid l-istok tagħha. Dan il-proġett jinkludi ir-risturar ta' bini eżistenti u bini fuq l-art li huwa kopert bil-permessi maħruġa mill-MEPA u li jkollu sa jsir f'żoni ta' żvilupp. Determinati li nkomplu ninvestu. Flimkien mal-Projects Malta u ppjanat li jinfetħu child care centers ġodda għat-tfal f'Ħażebbuġ, San Ġiljan u l-Furjana. Waħda mill-aktar miżuri ta' fejda għal koppji żgħażagħ kienet l-eżenzjoni mill-boll għal first time buyer. Din l-iskema għalqet fl-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena. Qegħdin nerġgħu indaħħlu dan il-programm sa tmiem is-sena d-dieħla. Dawk il-first time buyer li laħqu għamlu konvenju u l-kuntratt wara l-ewwel ta' Lulju se jingħataw rifużjoni tal-boll li ħallsu. Inċentiva għall-enerġija alternattiva. Matul dis-sena nedew numru ta' inċentivi favur aktar investiment f'enerġija li tiġġedded u sabiex titjib l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija. Dawn l-inċentivi se jiġu estiżi wkoll għal familji li m'għandhomx bejt fejn jinstallaw il-pannelli. Dan għaliex dawn il-familji se jingħataw l-opportunità li jinvestu fi proġett ta' enerġija solari b'sistema ta' PV panels f'solar farm tal-komunità. Qegħdin naħdmu mal-operaturi tal-POYC u ma' rappreżentanti tagħhom biex indaħlu s-servizz level agreement fuq is-servizz offruti u biex is-sena d-dieħla invaraw ukoll il-proġett pilota għal home delivery tal-mediċina, ġifieri li l-mediċina titwassal id-dar. Għal darba oħra se jkun qed jorħos il-prezz tal-fuel. Il-prezzijiet tal-fuel se jerġgħu jorħsu minn Jannar li ġej. Dan għaliex l-Enemed ikkonkludiet ftehim li permess tiegħu il-prezz tal-petrol se jorħos bi 3 ċentesmi ta' euro waqt li dak ta' diesel se jorħos b'4 ċentesmi tal-euro. Dawn il-prezzijiet jinkludu żieda fid-dazju ta' 3 ċentesmi ta' euro f'kull każ. Rifużjoni tal-VAT imħallsa fuq it-taxxa tar reġistrazzjoni tal-karozza. Kif wedna matul din is-sena, komplejna nagħtu l-pagamenti l-ex grazzja relatati ma' din it-taxxa u li kienu reġistraw il-vettura tagħhom bejn l-ewwel ta' Mejju tal-2004 sal-aħħar tat-2008. Issa, is-sena li jmiss jitħallsu lura l-ammonti kollha ta' taxxa li dawn irreġistraw il-vettura matul l-2005. Dan ifisser li sal-aħħar tas-sena d-dieħla se nkunu ħallasna lura b'kollox madwar 9.7 miljun euro f'taxxa li kienet imġabret żejda mill-Gvern ta' qabilna. Transport Malta se tinvesti 13 miljun euro, 3 miljuni aktar mis-sena l-oħra f'bini u rranġar ta' toroq matul is-sena d-dieħla. Il-Gvern qed jerġa' jdaħħal l-iskema għall-iskrapjar ta' vetturi qodma u jħamġu aktar. Permezz ta' din l-iskema il-Gvern se jagħti għotja meta tiġi skrapjata tal-karozza li jkollha 10 snin jew aktar meta tinxtara waħda ġdida. Sabiex ninċentivaw l-użu ta' vetturi li huma żgħar u li jnitsu anqas se tingħatu għotja ta' 7,000 meta tinxtara vettura elettrika ġdida. Se nindaħlu wkoll fis-seħħ regolamenti ġodda biex inqabdu dawk li jdaħlu Malta karozzi bi pjanċi barranin bla ma jirreġistrawhom. Parkings. Il-Gvern se jniedi żewġ proġetti PPP pilota biex flimkien ma' kunsilli lokali identifika żoni fejn ikunu jistgħu jinbnew parkings preferibilment taħt l-art.
Bit-turiżmu sejjer tajjeb jidher li l-Gvern mhux jistrieħ fuq dak miksub s'issa. L-istess fil-każ ta' Għawdex. Se nagħmlu wieħed mill-akbar proġetti li qatt saru għar-riżorsi umani fit-turiżmu. Meta sa ninvestu 56 miljun euro fil-bini. 56 miljun euro fil-bini ta' Institute of Tourism Studies ġdid fi Smart City. Sa sena skolastika 2014-15 kien hemm 276 student li kienu qed isegwu kors f'livell ta' edukazzjoni ogħla fl-MCAS tal-Università ta' Malta li kienu aċċettati biex jidħlu għal kors rispettiv taħt il-klawsola ta' maturità. Dan l-istipendju se jibda jingħata mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Mill-ewwel ta' April ta' sena d-dieħla se tiddaħħal kontribuzzjoni ambjentali li se titħallas mit-turisti kollha mill-età ta' 18 il-sena l fuq li jżuru pajjiżna. Din ir-rata se titħallas bir-rata żgħira ta' 50 ċenteżmu ta' euro għal kull lejl li turist għatta Malta, iżda sa massimu ta' 5 euro għal kull żjara. Id-dħul minn din il-miżura li mistenni jkun ta' madwar 6 miljun euro se jitħaddem mill-Fondazzjoni għall-Iżvilupp ta' Żoni Turistiċi bilan li jsir upgrading, titjib u manutenzjoni ta' żoni pubbliċi ewlenin fil-pajjiż. Ser nagħtu iktar inċentivi biex jinħolqu impjiegi ġodda mas-settur privat f'Għawdex billi għal kull impjegat li jiġi offrut kuntratt ta' 3 snin jew iżjed tingħata rifużjoni ta' 20% tal-paga medja. Sa massimu ta' 5,000 euro. Żieda fl-allowance għall-istudenti Għawċin. Għall-istudenti Għawċin li qed jistudjaw f'Malta, il-Gvern se jżid l-allowance li jingħataw bi 300 euro fis-sena. Dawn kienu biss il-punti ewlenin ta' budget li kif fisser il-Ministru Xikluna għandu lan li jagħmel Malta b'saħħitha. Sur President, dal-Gvern tela bi programm ċar. Programm fejn issir riforma fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fejn jitneħħew id-diskriminazzjonijiet lejn il-persuna, fejn titneħħa d-dipendenza u jiġi inċentivat ix-xogħol, fejn ninkoraġġixxu b'mod attiv l-investiment ġewwa pajjiżna. Permezz ta' dal-budget qed inkomplu nwettqu dan il-pjan ta' ekonomija b'saħħitha. Nittamaw illi sibtu s-servizzi tagħna dwar il-budget utli sabiex naturalment tkunu tafu x'hemm ippjanata s-sena d-dieħla. Intant grazzi tal-li kontu magħna il-lejla, nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba u fakkarkom illi aħna għandna kemm channel fuq YouTube kif ukoll paġna Facebook.